L-amministrazzjoni tal-Partit Labburista ltaqet mal-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri. Dan sar fi sfond ta' proċess ta' konsultazzjoni wiesa li qed jagħmel il-Partit Labburista sabiex iżomm ruħu aġġornat ma' dak kollu li qed jaffettwa l-pajjiż fil-preżent. Fil-fatt din il-laqgħa kienet biss fost waħda minn ħafna ma' diversi imsieħba soċjali fosthom il-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji u anke il-Kamra tal-Kummerċ. Waqt din il-laqgħa, il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri aċċenna għal ħidma tal-Ministeru tiegħu fl-aħħar xhur fi sfond ta' perjodu mimli sfidi kawża tal-pandemija. Sostna kif minkejja dan Gvern Laburista irnexxielu jisalva eluf ta' impjiegi u jkun ta' sostenn għan-negozji Maltin u Għawċin. Min-naħa tiegħu id-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Partit Laburista, il-Perit Daniel Mikallef, sostna kif dan il-perjodu seta' naqqas il-fiduċja tan-nies fl-ekonomija u għalhekk appella u assigura għal aktar ħidma sabiex mal-mument li din tirkupra hija terġa' ddur il-qudiem b'saħħa. Irridu nkunu konxi tal-fatturi li qed jaffettwaw l-ekonomija tagħna, fatturi esterni wkoll, inkluż u ewlieni fost oħrajn huwa t-turiżmu, qasam ħansejjaħlu hekk nitfgħu taħt il-kappa tal-entertainment, iżda l-Gvern huwa kommess li jibqa' jagħti l-għajnuniet kollha meħtieġa sabiex dawn l-industri jirnexxilhom f'dan il-mumenti bes iżommu flimkien li meta tineleb din il-fażi li xi ħin jew ieħor trid tineleb pajjiżna jkun preparat għar-rankatura ekonomika li jmiss.